Iġġi ħafna li jistħaddu meċ ħagġa unek, jom kħaċċira ħafna. U s-sanħtar ħanu t-tajn ħafna nis biex jisum jikonnektjaw bejnietom. U biex anki fil-fat minn floħi u drabu fil-mobile li jitkelmu bejnietom billi jgħabu board games fil-ħanut. U għanna l-paid forward system li jekku jem xaħta għaddim mizmi diffiċi jekku jista' jiġi jieħu tiegħu u kafe. Il-President temmen f'dak li qed nagħmlu aħna u temmen dak li aħna nagħmlu fih ukoll.